Ikomplu jissaħħu relazzjonijiet edukattivi bejn Malta u ċ-Ċina. Il-ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo u r-Rettur tal-Università ta' Malta Juanito Camilleri fl-aħħar jiem kienu ċ-Ċina fejn hemmhekk iltaqgħu ma' diversi istituzzjonijiet edukattivi f'dan il-pajjiż. Permezz dawn il-laqat intlaħaq ftehim li bih ċertifikati miksuba minn studenti f'istituzzjonijiet Ċiniżi jibdew jiġu rikonoxxuti f'pajjiżna. Dan ir-rikonoxximent ikun reċiproku għal studenti li jiksbu l-edukazzjoni u ċertifikati f'Malta. Waħda mill-laqat tal-Ministru Bartolo u r-Rettur Camilleri fic-Cina kienet ma' Università Marittima f'Xangaj fejn ġiet diskussa kollaborazzjoni f'korsijiet marittimi bejn l-istess istituzzjoni Ċiniża, l-Università ta' Malta u l-MCAST. Università oħra li sar kollaborazzjoni magħha hija dik għall-istudji internazzjonali fil-kapitali Beijing li talbet l-għajnuna tal-Gvern Malti u l-Università ta' Malta biex jistabilixxu programm ta' studju dedikat għal-lingwa u l-kultura Maltija. Ftehim ieħor diskuss kien ma' Università tal-Mediċina f'Xangaj li jitratta programm fuq livell ta' masters dwar il-mediċina tradizzjonali Ċiniża. Il-Ministru Evarist Bartolo qal li l-livelli ta' dawn l-universitajiet Ċiniżi huwa għoli ħafna, tant li wħud minnhom qed jiftħu campuses f'pajjiżi bħall-Italja u r-Renju Unit. Għal dawn il-laqat fiċ-Ċina akkumpanja lill-Ministru Evarist Bartolo u r-Rettur Juanito Camilleri il-President tal-Għaqda ta' ħbiberija bejn iż-żewġ pajjiżi Reno Calleja.